Il-pulizija għandha kollox lest biex fi żmien li ġej tressaq 5 persuni oħra l-qorti brabta mal-każ ta' xogħol fil-privat b'fondi pubbliċi f'Għawdex. Il-każ ewlieni kontra r-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, Anthony De Bono, kompla l-erba' filgħodu, uħud minn dawn il-persuni kienu fost ix-xhieda. Kif jiġri f'każi bħal dawn, ix-xhieda għażlu li ma jiddikjaraw xejn biex ma jikkompromettux il-pożizzjoni tagħhom. Dawn il-5 persuni huma lkoll nies li allegatament gawdew mix-xogħol li De Bono bagħat ħaddiem tal-gvern jagħmel fil-privat f'dak li hu meqjus bħala wieħed mill-ikbar skandli politiċi fl-aħħar snin. Jirriżulta li dawn se jitresqu b'ċitazzjoni u mhux b'arrest u għalkemm għad m'hemmx data stabilita ta' meta dan mistenni jsir, kollox jindika li dawn se jibdew jitresqu qabel ikun intemm il-każ kontra Anthony De Bono. L-erba' filgħodu wkoll kompla l-aċċess f'postijiet fejn saru x-xogħlijiet, xi ħaġa li saret diġà darbtejn oħra fid-dawl li n-numru ta' xogħlijiet kienu ħafna. Anthony De Bono kien imexxi dipartiment importanti taħt il-Ministeru ta' Għawdex fi żmien li martu kienet il-Ministru u mix-xhieda li ħarġu sa issa jirriżulta li kien imexxi dan id-dipartiment b'ċertu awtonomija u li len mir-regoli stabiliti li diretturi f'dipartimenti oħra kienu jsegwu. Dan il-każ sar magħruf wara li whistleblower kixef kollox għax kien baqalu jieħu l-flus. Il-whistleblower kien għamel diversi tentattivi biex jieħu flusu lura. Fosthom tkellem mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li min-naħa tiegħu staqsih għaliex baqa' għaddej bix-xogħol meta kienu jafu li se jitilfu l-elezzjoni.